Minkejja li t-tokki ta' nofs il-lejl tal-lejl li għadda jimmarkaw bidu ta' sena ġdida u jieħdu ftit tal-minuti sabiex ikunu ċelebrati biex id-dinja kollha tagħmel dan jgħaddu l fuq minn 20 siegħa. Id-differenza fiż-żoni tal-ħin tfisser li New Zealand ikun wieħed mill-ewwel pajjiżi li jilqa' s-sena l-ġdida. Hawnhekk ittella spettaklu ddominat minn wirja piroteknika biswit l-Sky Tower fiċ-ċentru ta' Auckland. Satejn wara New Zealand, f'Sydney l-Awstralja magħrufa l-ispettaklu li jwassal fil-bidu tas-sena l-ġdida, itella spettaklu madwar is-Sydney Opera House li beda ma' 3 sigħat qabel it-tokki ta' nofs il-lejl. 3 sigħat wara, Hong Kong kien qed jilqa' s-sena l-ġdida bi spettaklu pirotekniku mill-isbaħ mill-Victoria Harbour. Fost il-postijiet fejn l-ewwel tas-sena ma kienx iċċelebrat b'mod kif mistenni, kien hemm l-Ukrajna li fiha l-ewwel minuti tas-sena l-ġdida kienu karatterizzati minn attakki Russi u Ruma b'mod speċjali l-Vatikan fejn il-mewt tal-Papa Emeritu Benedittu 16 irriduċew ferm dawn iċ-ċelebrazzjonijiet. Flimkien ma' pajjiżna, il-maġġoranza tal-Ewropa u partijiet sostanzjali tal-kontinent Afrikan laqgħu is-sena l-ġdida. Spettakli pirotekniċi baqgħu jiddominaw mill-Greċja sa Dubai. Pariġi fi Franza offra spettaklu madwar l-Arc de Triomphe f'diversi projezzjonijiet. Kif pajjiżna daqqew is-sigħa ta' filgħodu kien imiss li Londra tilqa' s-sena ġdida. Il-Big Ben, sinonimu ma' dawn il-festi, kien fl-isfond ta' mijiet ta' mortali li nħarqu matul il-lejl. L-istess seta' jingħad għaċ-ċelebrazzjonijiet madwar il-Kastell ta' Edinburgh. Even with the most deeply held differences, treating the other person with respect and as a fellow human being is always a good first step towards greater understanding. L-ispettaklu bid-drones fuq Londra sellem il-memorja ta' Reġina Elisabetta II li mietet matul is-sena li għaddiet fil-waqt li selmu lir-Re Karlu III. 5 sigħat wara, fuq in-naħa l-oħra tal-Atlantiku, l-Istati Uniti wkoll laqgħa s-sena l-ġdida. Bħal kull sena ddominaw iċ-ċelebrazzjonijiet f'Times Square ġewwa New York l-Istati Uniti. Fost iċ-ċelebrazzjonijiet fl-Amerika Latina kien hemm spettaklu li era l-attendenza ta' xieren ta' eluf f'Rio de Janeiro, il-Brażil.